Mohammed Ali Ahmed al-Mushrati magħruf bħala Lillu King reġa' tressaq il-qorti akkużati ħebba l-raġel u kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest li kienu mpostu fuqu mill-qorti fi 3 każijiet oħrajn. Lillu King kien akkużat ukoll li kiser il-paċi pubblika. Fil-qorti Lillu King wieġeb mhux ħati għall-akkużi. Il-prosekuzzjoni qalet li fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet sar rapport lill-pulizija li kien hemm persuna li kienet għadha kif ġiet aggredita tas-sliema. L-allegat vittma kien akkumpanjat minn ħabib tiegħu u qal qaraf lill-aggressur. Il-pulizija kkonfermat din il-verżjoni minn filmati tal-kameras tas-sigurtà. Meta mar biex jagħti stqarrija lill-pulizija fl-Assa ta' San Ġiljan, Lillu King qal li hu beda jiddefendi lilu nnifsu għax allega lir-raġel kien seraqlu l-mowbajl. Id-difiża mmexxija mill-avukati Franco De Bono, Jose Herrera u Adriana Zammit argumentat li l-akkużat huwa l-vittma għax l-allegat vittma seraqlu l-mowbajl. L-ispettur Eman Heyman irribatta u qal li l-akkużat beda jagħti daqqiet li diskrivihom bħala tal-boxing. Argumenta li dan mhuwiex il-mod ta' kif wieħed jiddefendi ruħu. Id-difiża talbet biex il-qorti tinnomina espert mediku biex jeżamina lill imputat ħalli jiddetermina jekk ġarrabx ġrieħi għax Lillu King allega lir-raġel waddablu bod birra. Il-qorti, ippreseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella, ordnat biex l-akkużat u l-vittma jiġu eżaminati minn espert mediku. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest minħabba biża' ta' traċċ ta' provi u għax l-allegat vittma għad irid jixed. Il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni għal sentej favur il-vittma u spjegat li jekk l-akkużat jikser din l-ordni jista' jeħel multa sa' 7,000 euro sentejn ħabs li Lillu King baqa' miżmum arrestat. F'każijiet oħrajn Lillu King qed jiġi akkużat fost oħrajn b'evażjoni tat-taxxi u li jagħmel parti minn ċirku ta' kriminalità organizzata.